Waħda mit-tradizzjonijiet l-aktar popolari magħna l-Maltin fil-Miliet hija tal-Prasepju, bl-ewwel wieħed ġie maħdum fil-Kunvent tad-Dominikani fis-seklu 17. Minn hemm din it-tradizzjoni nfirxet bil-ħidma fuqu inbidlet matul iż-żmien. Iltqajna ma' Massimo Borġ, presepist li ilu sa minn età żgħira jaħdem il-presepji, spjega li llum il-ġurnata daħlet id-drawwa tal-expanding foam. Bil-djajtu bil-ġablaw normali, imma flok għamilt il-proċess ta' tissues, ġibs, eccetera. Kif kien les bil-ġablaw, bat nagħmel expanding foam. Nisprenjaħ, jisu neħli bot kull darba, u dak il-bot jibda jespandi fuq il-ġablaw fil-parti li kun għamilt. Nikkarkula kien jagħmel 2-3 by 3 feet. Musta taħroġ iżjed minn bot, skont kemm tagħmlu oħxor inti. Wara l-proċess huwa jifforma l-blatt tal-grotta bidejh u l-paletta. Huwa spjega li beda jaħdem fuq dan il-presepju mill-ewwel ġimgħa ta' Settembru u wara ħafna ħsieb wasal biex għamel din ix-xena tan-nattività ta' Ġesu Bambin.